Mela, xtaqna għandi kumment żgħir fuq is-sentenza li qatat illum ta' Felicien Brincat. Daf titilu, ovvjament, xhur kien hemm dan il-programm fejn kien hemm diskussjoni dwar ir-reliġjonijiet u hekk u din xi ħadd qabad quote minn tagħha tefaħħa f'kuntest ieħor u din xterdet mal-medja kollha. Li forsi bniedem individwali jagħmel hekk tasal tifhimha b'xi mod jew ieħor li jkollok il-politiċi Maltin, inkluż il-Ministri u l-Ministru tal-Ugwaljanza suppost. Iħeġġu biex jittieħdu l-passi kontra persuna għax wara kollox di qalet l-opinjoni tagħha. Jien insaqsi f'liema pajjiż daw iriduna ngħixu. Issa laqqatat is-sentenza u ħarġet il-verità kollha li di fl-aħħar mill-aħħar għandha dritt tgħid dak li temmen fih. Di kwotat il-Bibja, dik il-Bibja li meta suppost in-nies jimorru l-qorti jeħelfu fuqha li mhux ħajjgħidu gideb. Mela jekk il-politiċi tagħna jemnu li l-Bibja hija kollha gideb, aqbdu neħħuha mill-qorti. Mhux toqgħodu titmelħu bin-nies skont fejn tkunu tgħidu li temnu u skont fejn tkunu mbagħad x'imkien ieħor temnu bil-kontra. Aħna illum il-ġurnata Malta u l-Ewropa in ġenerali qed jidħlu l-liġijiet taċ-ċensura. L-ewwel bdewhom bil-pulit, issa laqqas għadhom jistħu. U mbagħad jgħidu li jemmnu fil-libertà tal-espressjoni. Il-libertà tal-espressjoni li jemmnu fiha dawn in-nies hija waħda, jew taqbel magħhom, jew jiċċensurawk, jew jibdew jgħidruk li inti antikwat, jew li m'għandekx ikollok ċertu karigi maċ-ċivil u anke f'jobs privati, da kollu għax għandek opinjoni. Aħna ma jistax ikun għax fl-antik kien hawn liġijiet li kienu ħżiena li kienu jiddiskriminaw vera kontra ċertu minoritajiet, illum naqilbu kollox l-oppost. U l-maġġoranza ġibni għal m'għandix dritt titkellem u temmen fiex trid. Issa, wieħed jista' ma jaqbilx mal-Bibja, jista' ma jkunx reliġjuż, jien l-ewwel wieħed jien m'iniex reliġjuż, imma jien biex nindaħal jiena bniedem partikolari u bniedma partikolari temmen fiex temmen. Il-dil persuna spiċċat, tilfet ħafna mix-xogħol li kellha. Tkeċċiet mix-xogħol. Irridikolawha ma' Malta kollha. Dielek kieku ma kellix familja li tawa l-appoġġ. U mbagħad morru jitallaw fuq il-Facebook għax bniedem għamel suwiċidju. Dawn huma daw l-ipokriti li jaw imexxu sfortunatament fil-pajjiż u ħafna drabi fil-medja u li għalija hija x-xenita li ħanibqgħu in-nies nagħmluhom allat. Apparti minn hekk, bniedem għandu jkun matur. Li jekk tara programm, ma jistax ikun għax xi ħaġa ħassejtek inti l-insulent għatek ittella dak li jkun il-qorti. Għax fil-fehma ta' moħħok donnu dagħmellek xi ħaġa, daw il-liġijiet tal-ħejs biex li daħlu, daw iridu jispiċċaw darba l dejjem. Il-liġi għandha tkun ċara. Jekk inti qeddit persuna, hekk qeddit persuna mela le ovvja li wieħed għandu jieħu l-azzjonijiet, imma mhux għax bniedem għadda opinjoni. U opinjoni tkun xi tkun. L-opinjoni jien għandi dritt ngħid xi ħadd jien naf ma jogħġobnix, xi ħadd idejjaqni. Xi ġifieri daw id-drittijiet kollha naħħuhom biex ta' parsi nsejħu ruħna liberali. Voltri jien, issa il-Prim Ministru illum tkellem ukoll. Naħseb nispera li jenduna l-iżbalji li saru fil-passat. U qal ma jistax ikollna l-liġijiet li jibqgħu ikissru lin-nies li ġieli jkunu innoċenti. Di kienu jafu li hija innoċenti. Għax di kwoti jawa ħażin. U xorta lejġi rrid itellaħħa l-qorti. Voltri min ħajjuħu r-responsabilità daw tagħhom l-affarijiet. Mela issa l-ġustizzja qed issir bil-maġġoranza tal-Facebook. Għax xi ħadd jikteb fuq il-Facebook jew xi ħadd ikollu xi NGO b'aġenda partikolari, ħafna drabi ikunu minn barra minn Malta biex jippuxjaw aġenda globali.
Daw qed jagħmlu l-liġijiet u jmexxu l-pajjiż tagħna. Vodrijena nispera li fl-aħħar il-Prim Ministru rad-dawl. U l-liġijiet jinbidlu biex jerġa' jkollna verament il-freedom of speech dal-pajjiż, mhux kulħadd imwerwer. Kif ħaj jitkellem? Qabel titkellem tittaħseb kif ħad titkellem. Daw affarijiet tal-imġienen. Saru biskop biex jiċċensuraw in-nies. Imma dik qatt ma taħdem, iċ-ċensura qatt ma taħdem, iċ-ċensura dejjem tippospon il-problema u l-problema tikber. U da qed narawh. Ġo pajjiżi tista' tgħid kollhom kien. Il-pajjiżi Arab ara kemm kien hemm rewwixti li waqgħu l-gvernijiet. U l-Ewropa flok talmet iktar tiċċensura n-nies jeda. Imma r-riżultat x'inhu? Ir-riżultat li dejjem qed iżidu il-voti il-far-right. Tistgħu mhux iddumu tagħmlu liġijiet u taqflu nies il-ħabs u tiċċensuraw il-Facebook u biex il-news ta' ċertu aġenziji ma jitilawx ħalli n-nies ma jarawhomx. Tipposponu qegħdin biss għax in-nies imxabbajn morru tkellmu fit-toroq man-nies. Kulħadd imdejjaq b'dawn l-affarijiet. Mala n-nies ħsibtuhom kulħadd tiblaħ. In-nies iridu drittijiet mala drittijiet ta' kulħadd iridu n-nies, imma ta' kulħadd fisser. Li jekk inti xi ħadd ma taqbilx miegħu, mhux tara kif ħadd tagħmel biex titfgħu il-ħabs jew twaħħlu multi waħda wara l-oħra. Voldri nispera li anke l-oppożizzjoni jiena titkellem mal-Prim Ministru ikollhom diskussjoni open u għal darba ma jibqgħux rufjani terba min-nies u erba' NGOs li fl-aħħar mill-aħħar daw iridu kontroll assolut ta' kif in-nies jaħsbu u jitkellmu. Grazzi ħafna u nur is-solidarjetà tiegħi ma' Felician Brinkat u jalla tagħmel kuraġġ u jekk hemm bżonn ukoll tfittex in-nies li jagħmlula ħajja ta' miżerja biex minn għalihom idaħqu ta' kemm urewna daw li ta' parsi huma liberali meta dawn huma xejn. Ħlif komunisti inkalliti li jemnu biss fiċ-ċensura.